F'Awl 20 komplew jinstemaw numru ta' recordings li Melvin Tewma stess kien ħa u x-xhieda tiegħu brabta mal-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. Dan hekk kif komplet tinstema' l-kompilazzjoni tax-xhieda fil-każ kontra Jurgen Fenech. Fost l-oħrajn fix-xhieda tiegħu Melvin Tewma irrakkonta kif huwa kien gideb lil Johan Cremona li kien jaħdem ma' Fenech. Dan kien qallu li huwa kien ikellem lill-Kummissarju tal-Pulizija. Dan fil-waqt li qallu wkoll li kien għaddielu 15,000 euro permezz ta' Edwin Brincat magħruf bħala l-Ġojja. Din qajmet mistoqsijiet anke mill-qorti preseduta mill-Maġistrat Rachel Montebello li staqsitu għaliex kien irrekordja lilu nnifsu jikdeb. Qal li dan għamelek biex jiblafja u jipprova juri lil Cremona li jekk hu jew Jurgen Fenech jikdbulu u kien ser ikun jaf. F'recording huwa jinstema' jgħid lil Cremona li lil Brincat trid irodlu l-flus 5,000. Il-qorti wkoll staqsiet dwar kif kien qed jikdeb daqshekk mod speċifiku. Qal li din kienet invenzjoni tiegħu u li kieku kienet vera ma kellux għalfejn irott il-flus bin-nifs. Dan fil-waqt li dar fuq is-Supretendent Keith Arno u qallu taf x'sibtuli d-dar u li kieku 15,000 kien iħallasom f'daqqa. Fix-xhieda tiegħu Tewma qal ukoll li hu kien dejjem waħħal f'moħħu li Keith Schembri kien imdaħħal iżda bil-ġurament dan ma jistax jikkonfermah. Qal Jurgen Fenech jew Johan Cremona kienu qalulu li Keith Schembri kien jażel min ikun fit-taqsima tas-servizzi sigreti. Huwa spjega kif darba Fenech u Cremona urawh karta u fuqha kien hemm l-aħwa De Giorgio u jaħseb li kien hemm il-koħħu wkoll u madwarhom kien hemm miċrieki u persuni oħra li kienu konnessi magħhom. Qal li huma wrewielu biex iserħulu rasu li ma kienx wieħed minn dawk marbut magħhom. Fuq il-karta qal li kien hemm żewġ persuni oħra li ma jistgħux jissemmew fil-midja fuq ordni tal-qorti. Fir-recording issemma wkoll l-Ispettur Raymond Akolina u Tewma spjega li huwa kien lest iħallsu somma biex jgħinu meta jarrestawh. Dan wara li Cremona kien qallu li kien qiegħed jieħu ħsiebu hu. Madankollu Tewma spjega li minn meta arrestawh lil dan l-ispettur qatt ma rah u ma kienx involut fl-investigazzjoni. Qal ukoll qatt ma saret laqa ma' dan l-ispettur u qatt ma ddewlu flus. Fir-recording instema' kif Cremona qallu lil Tewma li miegħu għandu lil kulħadd bil-Pulizija u bil-Prim Ministru b'kollox. Tewma madankollu qal li huwa ma kellu xejn. Qal li dak iż-żmien huwa kien jemnu għaliex dak iż-żmien kien għadu ma ġiex arrestat. Qal li lil Cremona kien jafdah għalkemm beda jinduna li ġieli kien qed jikdiblu. Id-difiża għamlet l-osservazzjoni li x-xut mhux ikun konsistenti u fakret fil-kundizzjonijiet li hemm imposti fuqu minħabba l-proklama. Il-prosekuzzjoni talbet sabiex dawn l-osservazzjonijiet isiru b'mod speċifiku. Madankollu l-qorti qalet li dan f'dan l-istadju mhux issir trattazzjoni, id-difiża għandha dritt tagħmel dawn l-osservazzjonijiet